المولاي الموت على ميدنا ينامر هيج يزداي وجوبني لهرجالونا نتري هزينا ويبدا يش آتوني ويدن وهرسوليها يسيمونني وتهدر الروح هتنامل معكم ليبقى لديهم ديني يمهابتي سكنت الوديد شتيسواني لفتيدي من غير لمين يفيدي ميتا بلا فرط في سنين نيشو الكلمة عشفقيد بصرف يكنين دواميها من غير توامين Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu ħatkun ma'kom il-koll. Il-ħadd marbut mal-għena, mal-ferħ. It-triq tar-randan imxejnija biċċa sewwa. U llum nifirħu li għandna missier li jħobb, missier li jaħfer, missier li jilqana kif aħna. U allura dit tislima tmur għalikom hawnhekk miġbura f'dan il-post għażiż li għażlet il-Madonna, is-Santwarju ta' Pino. U tislima għażiża tmur għalikom illi mill-qrib jew mill-bogħod permezz tal-mezzi soċjali, permezz tat-televiżjoni, partikolarment UTV, tinsabu maqudin magħna għal din l-Ewkaristija. Nitolbu maħfra minn dnubietna. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem u bl-emin u billi ħallej dmirijieti, ħtija tiegħi, bl-ikbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza Marija dejjem Verġni, l-Anġlu u l-Qaddisin kollha u lilkom ħuti itolbu għalija lill-Mulej Alla tagħna. Eħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna iwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla, inti b'mod tal-għaġeb terġa' tħabbeb lill-bnedmin permezz tal-verb tiegħek. Għamel li l-poplu Nisrani jitħejja b'qima kbira fidi mħeġġa biex jiċċelebra il-festa solenni tal-Għid bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla miegħek jgħix u jisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb ta' Ġosuè. F'dak iż-żmien, il-Mulej qal li Ġosuè: illum jien neħħejtilkom minn fuqkom l-għajb tal-Eġittu u li Iżrael wafqu l-kamp tagħhom f'Gilgal. Hemm fil-witat ta' Ġeriko għamlu lejt fil-għaxija tal-14 tax-xahar. U sewwa sew l-għada tal-lejt huma kielu mill-frott tal-art, ħobs, għażmu u qamħ inkaljat. Minn dakinhar, wara li kielu mill-frott tal-art, il-manna wafqet u li Iżrael ma kellhomx aktar manna. Imma minn dik is-sena bdew jieklu milli bdiet tagħtihom l-art ta' Kana. Il-kelma tal-Mulej. Duqu u taraw kemm hu tajjeb il-Mulej.
kull ħin imbierek il-mulej, tifirħu dejjem fuq fommi. Bil-mulej tiftaħar ruħi, jisemaw il-fqajrin u jifirħu flimkien. Duqu taraw kemm hu tajjeb. Xandru l-kobor tal-mulej miegħi, ħanolli jismu flimkien. Jien fittisht il-mulej u weġibni, minn kull biża' tiegħi ħelisni flimkien. Ħarsu leħ u jiddi bil-feħ wiċkom u ma jkollkomx għax tistħu. Dan il-fqajjar sejjaħ u l-mulej semgħu u midwejja tiegħu kollha ħelsu flimkien. Qari mit-tieni ittra ta' San Pawlu Apostlu lill-Korintin, ħuti. Meta wieħed jingħaqad ma' Kristu, isir ħolqien ġdid, il-qadim għadda u daħal il-ġdid. Kollox ġej minn Alla li ħabbibna miegħu innifsu permezz ta' Kristu u tagħna l-ministeru ta' din il-ħbeberija tal-bnedmin mal-Alla. Alla kien li ħabbeb il-ħolqien miegħu innifsu permezz ta' Kristu, bla ma qagħti iżomm il-kont ta' dnubietom u f'danna l-ministeru ta' din il-ħbeberija. Aħna nagħmluha ta' ambaxxaturi ta' Kristu, ħalli kieku Alla stess qiegħed isejjaħ permezz tagħna. Nitolbu fuq li nitolbu f'ġeħ Kristu. Ħallu lil Alla jħabbibkom miegħu. Dak li ma kienx jaf x'inhu dnub, Alla għamlu dnub għalina sabiex aħna nsiru fih ġustizzja ta' Alla. Il-kelma tal-mulej. Nroddu ħajru l-Alla, jekk joġobkom inqumu bil-wifqa. Gloria u tifħir lilek Kristu. ħanqum u mmurant missieri u ngħidlu, Missier, dnibt kontra s-sema u kontra tiegħek. Gloria u tifħir. Il-mulej ma'kom, qari mill-Vanġelu skont San Luqa. F'dak iż-żmien il-pubblikani u l-midinbin kienu jersqu biħġarhom lejn Ġesu biex jisimgħuh. Kemm il-Fariżej u kemm il-kittiba kienu jgemgmu u jgħidu dan ismidinba jilqandu u jiekol magħhom. U Ġesu qabad qalilhom dil-parabola. Kien hemm raġel li kellu żewġ tuliet. Iż-żgħir qal lill-missier, Missier għatini s-sem li jmiss li mill-ġid. U dak qasmilhom il-ġid. Ma kienux għaddew ġranet meta ż-żgħir sar kollox u telaq minn beltu l-pajjiż imbiet u hemmhekk berbaq ġidu kollu f'ħajja mtajra. Meta ħela kull ma kellu fuq dak il-pajjiż waqa' ġuħ kbir u beda jħoss ruħu fil-bżonn. U mar u daħal ma' wieħed minn dak il-pajjiż li batu fir-raba tiegħu jira l-ħnieżer. Kien jixtieq kieku jimlażaq u imqar bil-ħarrub li kienu jiklu l-ħnieżer imma ħadd ma kien jagħtih. Imbagħad daħal fih innifsu u qal kemm lavranti ma' missieri għandhom ħobż bix-xaba u jien qiegħed immut bil-ġuħ. Ħanqum u mmur għand missieri u ngħidlu, Missier, dnibt kontra s-sema u kontra tiegħek. Ma jistħoqlix iżjed li nissejjaħ ibnek? Żommni b'wieħed mill-lavranti tiegħek qam u tela għand missieru. Kif kien għadu fil-bogħod, missieru lemħu tħassru u bġirja waħda ma rinxteħet fuq onqu u biesu. It-tifel qallu, Missier, dnibt kontra s-sema u kontra tiegħek. Ma jistħoqlix iżjed li nissejjaħ ibnek, iżda l-missier qal lill-qaddejja tiegħu, isaw. Ġibulu l-isbaħ libsa,
xiddu ilu. Libsulu iċ-ċurkett f'sebgħu u s-sandli f'riġleħ. Ġibu loġol imsemmen u oqtluh, ħaniklu u namlu festa, għax dan ibni kien mitluf u nstab. Kien mejjet u raġa qam. Mel-ibnu l-kbir kien l-għalqa. U għawriġa lura kif wasal id-dar sama id-daq u sfejn. Sejjaħ il-wieħed mill-qaddejja u staqsih, da x'kien? Dak qallu għaw ħuk. U missierek għatillu loġol li msemmen, għax raġa kisbu qawwi u sħiħ. U inkolla u ma rridx jidħol ġewwa, iżda missieru ħareġ jitolbu jidħol, iżda u qal lil missieru, ara ilni da snin kollha naqdik u kelmtek ma ksirtilek qatt. U kieku qattajtni lili gidi biex nagħmel ikla u nifraħ ma' ħbiebi. Mbagħad jiġi dan ibnek li belalek ġidek man nisa ta' triq u lilu toqtollu loġol li msemmen. Qallu missieru, ibni, inti dejjem miegħi. Kull ma huwa tiegħi huwa tiegħek. Imma kien meħtieġ li nifirħu nagħmlu festa. Għax daħuk kien mejjet u raġa qam. Kien mitluf u nstab. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Lill-istudenti li qegħdin fil-forms tal-Italja waqt is-sija tar-reliġjon saqsewhom liema l-iktar storja mill-Vanġelu li tiftakru u li tolqotkom. U l-biċċa l-kbira minnhom dawn l-istudenti, l-adolescenti, qalu il-parabola ta' dak it-tifel li telaq mid-dar u missieru qatt jistennieh, ngħidula tal-iben il-ħali, imma fil-verità il-missier huwa il-missier il-ħanin, ħali fil-ħnina, u ta' dak it-tifel li ma telaqx mid-dar, baqa' d-dar imma gerger u ma rridx jidħol id-dar. Tliet huma l-protagonisti, il-missier ċentrali, iż-żgħir li telaq mid-dar u l-kbir li baqa' jaqdi l-missieru. Imma kif tibda dil-parabola? Għax qala? Għax kien hemm xi ħadd bħali u bħalek li jintilef u reġa' lura. Kemm tifraħ meta xi ħadd li jkun mitluf jew titlef xi ħaġa u terġa' ssiba. Aħseb wara issib relazzjoni mill-ġdid ma' bintek, ma' ibnek ta' koppja, xi ħadd li għadda mill-esperjenza mitluf. U aħna qegħdin fir-randan quddiem il-kurċifiss għax ninduna kemm jien nintilef. U għax kienu jmorru il-pubblikani u l-midinbin hekk tibda għan Ġesu, il-Farizej u l-kittieba dritt ippuntaw subajhom. Ara ant min jiekol, ara l-min jilqa' u jgħidilhom din l-istorja ta' missier li jħobb. Ħammorru l-ewwel net fuq il-missier. Missier illi joħroġ għaż-żewġ titfal. L-itnejn jgħidilhom idħlu ġewwa. Minu dan il-missier jekk mhux Alla? Alla missier li tant iħobbna. Taf x'għamillu żgħir? Imur ħdeħ tin il-wirt. Rid jgħidlu pa daqs li kieku inti mejjed. Daqs li kieku inti miet. Tini dak li ju tiegħi, ara kemm weġġa'. U sar kollox u l-missier ma ċaħdux. Bħal meta jien u int qednilu rrid nitlaq. Ħanitbiet minnek. U għax Alla tagħna jħobb il-libertà u ma jisforza lil ħadd iħallik anke titbiet u teħodha.
kontrih. Tant taħ semu. Itik dak li ju tijak. Fi żmien li għandek, ħajtik dak li ju tijak. Weġġow il-missieru. U weġġow iktar għax it-tifel wara li telaq u dbiet nefaq kull ma kellu. Jiġifieri qalbu dbatlet. Qalbu saret vojta. U tant saret vojta li mess il-qieħ. Tant li kellu jmur jara x'se jagħmel u mar jira il-qżieqes u jiekol il-ġandar tagħhom. Immaġinaw meta qed jisimgħu din l-istorja u jafu illi da daħal f'ambjent imniġġes ma jikluħx il-laħam il-lut ta' dak it-tip ta' annimali. Allura t-tifel issa tant niżel l-isfel li tniġġes, iċċerċer, tilef id-dinjità tiegħu u x'qed jiekol dak li ma jxebbax. Araw x'jagħmel li dnub, araw x'jagħmel li meta nitbiet minn Alla, mhux biss qalbi tiftaqar, laqas nibqa' nara fid-dinjità tiegħi biex ngħix suret in-nies ta' bniedma jew bniedem li jien. Xi ġalu mbagħad biex imur ant il-pan, biex jerġa' lura ant id-dedi. Mhux għax qal missieri jilqani, le għax stonku vojt, il-ġuħ, jien bil-ġuħ, jien vojt, jien bla skop qiegħataw, u kif kien qiegħed hemmhekk qal inqum. Mhux biex missieru jilqgħu, tant li qal almenu nibqa' waiter, nibqa' lavrant. Ma jistħoqlix li nissejjaħ ibnek. Impressjonanti din l-istorja u l-kliem li jintuża. Isaħħarna l-missier. Il-missier baqa jistenna. Baqa jittawwal mit-tieqa. Jara fil-libnu anke meta ċerċirlu il-libsa tad-dinjità u ġej b'qalbu vojta, mhux għax nefaq il-flus, imma xtilef l-iskop ta' ħajtu. Impressjonanti l-atteġġjament tal-missier. Nimmaġina kieku xi ħadd minna, issa ġejt wara li tajjart kollox man-nisa tat-triq, issa ġej lura, ma ċanfrux. Għanqu, biesu, ħareġ jilqgħu, bkieħ bil-ferħ. Bkieħ. U x'qallu? Inti kiċ-ċurkett. Għax min għandu ċ-ċurkett dan ibni. U qed jgħidlu żommni bħala skjaf lavrant, inti jibni, inti kil-libsa tad-dinjità, dik il-libsa li rċevejna fil-Magħmudija, inti kil-qorq tal-libertà, għax inti sirt skjaf tad-dnub u ejja madwar din il-mejda, ħaniltaqgħu mal-mejda tas-sema, ejja niklu għaliex. Ejja nifirħu u llum waħadt il-ferħ. Għax xi ħadd kien mejjed u qam, kien mitluf u nstab. Antipatku ma jinżlilniex il-kbir, jisma' d-daq il-festa u jgħajat il-qaddej x'qed jiġri hawn ġew ġieħuk u missierek trattaħ tajben ma ċanfrux, ma bagħtux il-barra. U dan jinkorla u ma rridx jidħol. Aħna għandna ħafna l-atteġġjament ta' min imur il-Knisja, Alla ma mhix miegħi sewwa, imma jien qatt ma ksirt, imma kemm nirraġunaw b'mod ħażin quddiem l-imħabba t'Alla. U imbagħad tidħol lejra. Tant illi ma nibqgħux naraw il-xulxejn, x'jgħidlu? Dan ibnek. Ma qallux daħija. Inkisret il-relation, qalu dan ibnek. Wara li ħlilek kollox man-nisa ta' triq, issa inti tilqgħu u lila qatt ma tajtni gidi biex nifraħ ara lejra. X'jiġri? U l-missier jgħidlu ibni wara li ħareġ jilqgħu. Idħol ġewwa. Għaddi. Kull ma hu tiegħek huwa tiegħi. Imma kien meħtieġ. Kien meħtieġ li meta l-midneb li kien mitluf, kien mejjed, kien meħtieġ li nagħmlu festa.
Kemmu sabiħ Alla tagħna ħbib tiegħi. Hawnhekk ta' Pinu hawn l-esperjenza tal-fejqan. Hawn il-Madonna iġġib mhux biss lill-liben iż-żgħir imma liben il-kbir. U teħodna kollha kemm aħna biex nagħmlu din l-esperjenza tat-tama. Ekkew nitolbu issa li lejt huwa qrib. Ħadd il-palm huwa eqreb. Il-ħames ħadd tar-randan huwa wara l-bieb. Ejjew nindunaw f'dar is-santwarju tal-Madonna li Alla tagħna għandu l-bieb miftuħ għal kulħadd. Anke għalik li qed taħseb li Alla nsik. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Jiena nemmen f'Alla wieħed, il-Missier li jista' kollox. Ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher, dak li ma jidirx. Mulej wieħed Ġesu Kristu iben waħdini ta' Alla. Imnissel mill-Missier qabel f'kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla ver minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-Missier bih sar kollox. Niżel mis-smewiet għalina l-bnedmin u għall-fidwa tagħna. Ħal ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġini sar bniedem, salbuha lina, bata taħt Ponzju Pilatu, mietu difnuh. Fit-tielet jum qam minn bejn l-wiet skont il-kodba mqazza, tela s-sema, qiegħed fuq il-lemin tal-Missier, għandu jerġa' jiġi fil-glorja, jagħmel ħaq mill-ħajjin u l-mejtin. Is-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. L-Ispirtu Santu mulej li jagħti ħajja li ġej mill-Missier u mill-liben, li jum mweġġaħ fl-imkien mal-Missier u mal-liben u tkellem fom il-profeti. Knisja waħda qaddisa kattolika apostolika, nistqarma mudja waħda l-mafra ta' dnubiet, nistenna qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Issa nitolbu l-Ispirtu Santu li ġabarna biex bil-qawwa tiegħu nitolbu aħna li ma nafux nitolbu kif imiss. Ejjew niftakru fil-Papa Franġisku u miegħu nitolbu għal dawk kollha li jaħdmu fil-kamp tal-mediċina, fl-isptarijiet tagħna, il-morda tagħna, dawk li għandhom mart terminali, il-morda spiritwali li f'din is-sena tal-ġublew jiġu hawnhekk u jagħmlu l-qrara tal-ġublew. Jitolbu lill-Alla hekk jitħabbu miegħu biex insiru ħolqien ġdid kif smajna fit-tiena qari, għal dan nitolbu. Ismana għal vittmi tat-terremot, għal dawk li tilfu d-dar, għal dawk li tilfu l-eżies, għal vittmi tal-gwerer, il-Libanu, is-Sirja, Gaza, Izrael, Palestina. Għal responsabbli, dawk li suppost huma responsabbli għal deċiżjonijiet li qed jittieħdu kull minuta biex nidħlu fi iktar gwerer kontra xulxin, iktar armamenti, inqas soluzzjonijiet. Nitolbu. Hekk nixtieq nitlob għal kull wieħed u waħda minnkom, hekk nixtieq nitlob għal ħafna nies li ltqajt magħhom il-bieraħ ir-Redentur filgħodu. Hekk kien mument sabiħ, kien hemm xi 6 saċerdoti qed iqarru kemm isir ġid fis-skiet. Imma inħoss li għandi nitlob magħkom għax ħafna nies jgħiduli Fader itlob għalina. Hekk u inħoss li hemm ħafna pejs billi ngħidilhom ejwa ejja nitolbu għalihom u għal xulxejn. U rresqu t-talb tagħna minn idejn Marija u bil-qalb ngħidula Qaddisa Marija Omm Alla. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu fit-tjubitek tajtna l-ħobs li qegħdin nafrulek frottamartu xogħol Henna lina mulej, henna lina, henna lina mulej, henna lina.
lejk mulej non-olluna ismana, għalix fiki tamajna finniket. Henna lina mulej, henna lina, so benin midnumit tal-monti, nidolbuk trotti l-mafra tal-sarra. Bil-wif ankantaw. Henna lina mulej lina. Itolbu ħuti, is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom joġob l-Alla missier li jista' kollox. Mulej, bil-ferħ ta' qalbna nofrulek da' sagrifiċċju. Nitolbuk il-grazzja li nqimuh f'idi sħiħa u nofrulek kif jixraq din it-talba għas-salvazzjoni tagħna bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Niżżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Sewa xieraq mulej tajjeb u taġġita s-salvazzjoni tagħna. Dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Bit-takkis ta' ġisimna intrażżam fina drawit ħżiena. Terfalna ruħna lejn is-sema. Tqawwi fina drawit tajba. Troddilna l-ħlas tal-ħajja ta' dejjem. Għalhekk mal-anġlu mal-qaddisin infaħruk u bil-qalb intennulek. Qaddis. Is-smewitu l-ard li hija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-oli ta' smewiet. Imbirek minn ġej fisem il-mulej. Osanna fl-oli ta' smewiet. Qaddis tas-sew int mulej intlajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek isiru għalina ġisem dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Meta kien ser jingħata minn rajħibati ħal-ħobs radd il-ħajr qasam tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata likom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi reġa' radd il-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu il-kol. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi, salvana int. Bis-salib, il-qawmin tiegħek. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu, nofrulek il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u roddulek ħajr, int oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokontana qed nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna ġisem wieħed l-inna li nieħdu semm il-ġisem mid-dem ta' Kristu. Mulej ftakar fil-Knisja tiegħek li hija mxerda mad-dinja kollha u taqaf l-imħabba mal-Papa Franġisk l-isqof tagħna Anton il-Ministri tiegħek kollha. U issa nitolbuk tiftakar fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, il-benefatturi mejtin ta' dan is-santwarju, il-familjari mejtin, l-erwieħ tas-saċerdoti, l-erwieħ abbandonati. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina il-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, ma' San Giuseppe, mal-Apostli, San Ġorġ Preka u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberja tiegħek sa mill-bidu tad-dinja.
آمن li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien ma' l-Ispirtu Santu, kull ġieħ kull glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Mhux biss il-qorq tal-libertà, mhux biss il-libsa tad-dinjità, iċ-ċurkett għax aħna wliedu. U għax aħna wlied ħanejdu dit-talba lill-Alla missier. Missierna. U la ddaħħalniex fit-tiġrif. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna. Inkunu ħilsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu dak li l-apostla qed tgħidu lilna inħallilkom isliem, natikom islim tiegħi, tħarix lejn dnubietna, ħares li l-fidi tal-Knisja tiegħek għatija slim laqda li jintrid fint li tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ngħidu flimkien u nibqgħu bil-wieqfa sal-ħin ta' tqarbin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Danu il-ħaruf talla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja, ħen jindawk mistiedna għal dilikla tal-ħaruf, mulej. Kienu l-ħafna
veru hen. Ġesu tiegħi idejk minni fħed b'dawk l-imsiemer tal-ħaddiem kienu l-ħafna ġnudi tiegħi. Ġesu twajjeb veru hen. Ejjew issa fis-skiet. Ejjew fis-skiet irroddu ħajr lil dan Alla tal-ħnina li tant iħobbna saqja ġewwa fina f'dan is-sagrament tal-Ewkaristija. Nadurawk, o Ġesu, u imberkuk. Nadurawk, o Ġesu, u imberkuk. O Giuseppi, missier tagħna b'talbek jieqaf dejjem magħna nitolbu. U Alla inti ddawwar il-kull bniedem li jiġi fid-dinja, dawwar il-qlub tagħna bid-dija tal-grazzja tiegħek biex dejjem inħobbuk tassew u nżommu bla edha ħsibijietna f'dak li joġob lilek bi Kristu Sidna. Amen. Tinsewx il-lejla biex immexxu l-arloġġ b'sija l-qudiem, ħanorqdu sija inqas għax issa nidħlu għal ħin tas-sajf. Il-ħadd li ġej 6 ta' April l-Isqof Anton imexxi l-Via Sagra tull-Olja ta' Ammar, Via Sagra li tibda hawnhekk fil-pjazza tas-Santwarju fl-4:09. Għal daqstant, dawk li solt jiġu l-quddisa tal-5 hawnhekk fis-Santwarju infakruhom li mhux ħajkun hawn din il-quddisa minħabba l-Via Sagra Dioċesana. Jekk it-temp ma jkunx jippermetti kollox isir ġewwa s-Santwarju. Issa nistedinkom biex nagħmlu 3 Ave Marijiet. Ħafna nies li jkunu qed isegwuna partikolarment minn Malta ikunu jistennew din it-talba li talbet il-Madonna biex ngħidu 3 Ave Marijiet ta' kemm il-ġisem tagħha dam mitfun fil-qabar. Huwa messaġġ ta' tama kbira li joħroġ minn dan is-santwarju tal-fejqan. Imbagħad wara min jixtieq ninġabru ftit momenti ta' skiet u nagħmlu t-talb tagħna nidħlu fil-kappella f'riġlejn il-kwadru mirakulus tal-Madonna għal dawk li jixtiequ. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Slim għalik Marija, bil-grazzja l-blija, il-mulejnija, imbirkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftija Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja l-blija, il-mulejnija, imbirkinti fost in-nisa, u imbirek il-frott tal-ġuftija Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja l-blija, il-mulejnija, imbirka inti fost in-nisa, u imbirek il-frott tal-ġuftija Ġesu. Nselmula, Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarsek fuqna dejjem żomm. Morru fil-paċi ta' Kristu.
Madonna تهدبو قلب حلوة تا ماريا يطلب لي جسو علينا يطلبو كلنا بكيا يلبكيتيك تهنينا يريد نوري كبار ليجيبوا في القلب تيهك ذنوبيتنا بتانتي مرار O Madonna تهدمو قلب حلوة تا ماريا يطلب لي